Il-fuq minn 50% tal-poplu Malti Wawċi ma qrawx ktib wieħed fl-2022, ftit iżjed mill-medja tal-Ewropa li tammonta għal madwar 47%. Dan ħareġ fi statistika tal-Eurostat ippubblikata fid-9 ta' Awwissu b'kommemorazzjoni għall-Jum Internazzjonali ta' min jħobb il-kotba li fiha ħabbru d-dettalji ta' kemm qraw kotba l-popolazzjoni ta' kull stat membru tal-Unjoni Ewropea. Fiha sostnew li madwar 30% tal-Maltin raw inqas minn 5 kotba matul l-2022, wieħed mill-inqas fl-Ewropa. Minnaħa l-oħra l-pajjiżi li qraw li żjed kotba huma l-Lussemburgu, id-Danimarka u l-Estonja. Hekk kif iżjed minn 70% tal-popolazzjoni qraw il-kotba matul is-sena 2022. L-inqas pajjiżi li qraw il-kotba kienu l-Italja, iċ-Ċipru u r-Rumanija, b'inqas minn 40% tal-popolazzjoni qraw il-kotba fl-2022. L-istudju konkluda li l-grupp ta' Italja qra l-aktar huma dawk ta' bejn is-16 u 29 sena b'60.1%. Ir-riżultati inqasmu wkoll skont is-sess li juru li 60.5% tan-nisa fl-Unjoni Ewropea jaqraw aktar kotba mill-irġiel. Din ix-xejra ġiet osservata wkoll meta tqabbel in-numru ta' kotba li jinqraw. Bin-nisa dejjem qraw aktar kotba.